naqraw flimkien. Illum ser naqraw silta mill-ktieb Stejjer mill-Bosk u Imkejjen Oħra. Ġiġina titlef snina. Darba kien hemm tifla jisima Ġiġina. Kella sitta kważi seba' snin. Kienet tifla ferriħija u ma kellix waqt kwiet f'ġisima. Imma f'dawn l-aħħar xhur kien hemm ħaġa li kienet qed tkidda ferm. Kienu waqgħula xi sitt sinniet u kellha l-parti ta' quddiem ta' ħalqa vojt. Għalhekk, fejn is-soltu kienet tgħaddi parti kbira mill-ġurnata titbissem blankwiet ta' xejn, issa kienet dejjem serja u kemm jista' jkun iż-żomm ħalqa magħluq. Minn barra hekk, meta kienet mur l-iskola, it-tfal tal-klassi kienu jitqgħu biha u kienet tgħaddi ħin twil weħida tibki quddiem il-mera tħares lejn it-toqba f'ħalqa. Ġi jum, meta kielet il-ġobon qabel ma raqdet, bil-lejl kellha ħolma mhux tas-soltu u stramba tas-sew. Fiha ltaqat mal-fatatina ta' snin li qaltilha biex tpoġġi s-sinniet bojot u ċkejknin li kienet tilfet ġo toqba fil-ħamrija ħdejn il-bir li kellhom fil-ġnien isfel. Il-fatatina ta' snin talbet lil Ġiġina biex ma tgħidxejn lil-ħadd dwar din il-biċċa. L-għada wara l-iskola u hekk kif spiċċat ix-xogħol tad-dar, Ġiġina sabet waqt tajjeb u niżlet fil-ġnien. Ħafret ħofra żgħira fil-ħamrija mal-ġemm tal-ħerża tal-bir u qiegħdet is-sinniet ċkejknin fil-qiegħ biex wara għattiethom mill-ġdid bil-ħamrija niedja minħabba x-xita li kienet għamlet ftit qabel. Il-jiem għaddew jiġru wieħed wara l-ieħor u Ġiġina bdiet tinduna li fuq quddiem ta' ħalqa bdew jispuntaw is-snin ġodda bojot ħalib. Tgħid kemm ferħet it-tifla? Tant li niżlet tiġri isfel taqsam momma l-aħbar it-tajba. Għalija dan kien mument ta' ferħ. Għalija snin ġodda kienu jfissru rebħa daqs li kieku kienet għaddiet minn xi eżami importanti. Snin ġodda kienu jfissru li se tibda titbissem mill-ġdid anki quddiem il-ħbieb tagħha. Bil-mod il-mod is-snin bdew jikbru u jiżbieħu. U tfal tal-klassi ma baqgħux jitqgħu b'Ġiġina. Anzi, kull meta kienet titbissem, kulħadd kien jibqa' jiċċassa lejn snina li kellhom ukoll minn lewn is-silġ u kulħadd sar iħobba. Malli titbissem, is-snin ta' Ġiġina kienu jixtu bħal seħer fuq dawk ta' madwara. Kulħadd kien iħossu aktar ħini u lest biex jisma' u jilab mal-ħbieb tiegħu. Għaddew kienu l-jiem twal ta' solitudni u dieqa ta' Ġiġina. Jum fost l-oħrajn, Ġiġina reġa' tkielet il-ġobon qabel ma raqdet. Reġa' kellha ħolma fejn iltaqat mill-ġdid mal-fatatina ta' snin. Din issuġġeritilha biex terġa' tinżel fil-ġnien ħdejn il-bir. Hekk għamlet Ġiġina l-għada wara nofsinhar. Issa t-temp kien aktar sħun. La darba ddiet ix-xitwa u kienet waslet ir-rebbija. Ħdejn il-bir, eżattament fejn kienet difnet is-sinniet tagħha, kien hemm roqa kbira u sabiħa ta' fjuri ċkejknin bojod daqs il-qoton. Minnhom kienet ħirġa rieħa tfuħ li ġiel lil dak li jkun jitbissem tbissima mill-isbaħ u jħossu ħieni. Ġiġina femet li dik tagħha ma kienitx biss ħolma. Femet il-fatina ta' snin ma kienitx biss ħliqa tal-fantażija li jemnu fiha tfal, imma kellha ħafna mir-realtà. Is-snin li kienet difnet fil-ħamrija kienu nibtu daqs li kieku kienu żerrija. U issa quddiemha kien hemm din ix-xitla mill-isbaħ, ħabbara tal-istaġun sabiħ u mimli l-win u ħajja. Grazzi tal-li kontu miegħi għal naqraw flimkien.